Nilqakom għal programm Mit-Sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. F'dir-riflessjoni eżistijaj dwar id-diritt tal-Madonna ta' Fatima llum se nispiċċa nirrifletti dwar l-omelija li l-Papa Franġisku għamel propju biex jiċċelebra ċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima anka bil-kanonizzazzjoni ta' tnejn mill-viżjonarji ġifieri ta' Ċaċinta u ta' Franċisku. Fl-aħħar tal-omelija, l-aħħar paragrafu, l-aħħar ġiex paragrafi żgħar tal-omelija, il-Papa Franġisku jgħidlek ħanaqra x'qaluha imbagħad wara nkun nista' anke nirrifletti ftit magħkom u bekk nikkonkludu anke l-omelija sħiħa li l-Papa Franġisku għamel. Lejn l-aħħar imur jgħidlek. Alla fil-fatt ħalaqna biex insiru tama għall-oħrajn. Tama vera u li tista' sseħħ skont l-istat ta' ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Huwa u jitlob u jeżiġi minn kull wieħed u waħda minna it-twettiq tad-dmirijiet tal-istat tagħna. U hawnhekk jagħmel referenza għall-ittra li kitbet Sor Luċija fit-28 ta' Frar tal-1943. Is-sema jħoloq hawn stess mobilizzazzjoni ġenerali vera u propja kontra din l-indifferenza li tkesħilna qalbna u taggrava l-ama tagħna. Ma rridux inkunu tama abortita. Il-ħajja tista' żżomm sieħa biss grazzi għal ġenerożità ta' ħajja oħra. Jekk il-ħabba tal-qam ma taqax fl-art u tmut tibqa' weħda, immek tmut tagħmel ħafna frott. Hawnhekk qed jikkwota lil Ġesu minn Vanġelu skont San Ġwan, kapitlu 12 vers 24. Il-Papa jkompli jtenni u jgħid dan qalu u għamlu l-mulej li dejjem jimxi qabilna. Meta ngħaddu mis-salib u jkun ġadda qabel minn hemm. Hekk ma rridux nixxabtu mas-salib biex insibu lil Ġesu. Imma kienu li tbaxxa u niżel sas-salib biex isib lilna u fina jirbaħ id-dlamijiet tal-ħażen u jwassalna lura lejn id-dawl. Taħt il-ħarsien ta' Marija aħna fid-dinja ħabbara taż-żernieq li nafu nikkontemplaw il-veru wiċċ ta' Ġesu l-Feddej, dak li jimla fil-għajt u niskopru mill-ġdid il-wid sażuħ u sabiħ tal-Knisja li jimla meta hi missjonarja, akkoljenti, ħilsa, fqira, fidila mill-mezzi u għanja fl-imħabba. Hawnhekk il-Papa eżistijaj wara diversi riflessjonijiet li jagħmel matul l-omelija tiegħu, jiġi biex jikkonkludi billi ipoġġi biex ngħidu hekk slant biex missjonarju. Hekk jagħlaq l-omelija ġewwa Fatima ma jaqafx biss fuq il-ġrajiet ta' Fatima, il-massaġġ, imma propju jinseċ joħroġ minnhom imbuttatura sabiex daw kollha li kienu qegħdin jisimgħuh u daw kollha qegħdin jiċċelebraw dan iċ-ċentinarju tal-Madonna ta' Fatima, anka fl-aħħar tinxtel fihom kif jgħidu t-tama illi minnha mbagħad toħroġ l-evanġelizzazzjoni. Issa hawnhekk il-Papa jgħidlek il-Madonna ġiet Fatima biex lilna ġabet-ilna t-tama. Imma aħna illi qegħdin insegwu daw il-ġrajiet, il-Pellegrini kollha li jmorru Fatima, il-Papa qed jgħidilhom din il-kelma. Issa intom siru tama għall-oħrajn. Tama għall-oħrajn. Mela eżisti mhux biżżejjed li wieħed iżur dawn is-santwarju mhux speċjali ta' Fatima f'dan iċ-ċentinarju u jinqafel fih innifsu, jieħu gost li kellu esperjenza spiritwali hu, jieħu gost li huwa kellu pellegrinaġġ tajjeb, jieħu gost li huwa fejn naf jien mar tajjeb, mar għala xi grazzja talab għal bżonnijiet tiegħu, għal familjari tiegħu, għal xi miraklu, għal xi fejqan, għal xi ħadd li jħobb. Dak tajjeb, però l-Papa qed jgħidilna isma'
Mhux biss li tiskopru intom it-tama f'dan il-post qaddis ta' Fatima, imma issa siru intom tama l-oħrajn. U allura eżisti importanti ħafna li il-postijiet tal-pellegrinaġġi iridu jsiru l-postijiet tal-missjonarji, minnhom irridu nitilqu missjonarji, immorru pellegrini u nitilqu missjonarji. U missjonarji ta' tama, il-Papa Franġisku qed jgħidilna. Il-bżonn li aħna d-dinja ta' żminijietna nagħtuha mill-ġdid it-tama, għax tan drabi il-virtu ta' tama huwa l-virtu li l-iktar li jonqos, mu speċjali anka fl-Ewropa eżisti. U l-Papa jinsisti li din it-tama tkun tama vera u li sseħħ skont l-istat ta' ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. It-tama vera x'inhija? It-tama vera mhijiex wishful thinking kemm nixtieq li kieku jseħħek le. It-tama vera hija ċertezza li dak li Alla qal permezz ta' Kristu fil-Vanġelu dak se jseħħ. M'hemmx dubju. It-tama hija ċertezza li dak li l-mulej wedna ħajseħħ anke ma narawx fi żminijietna, anke ma narawx f'ħajjitna issa, imma se jseħħ żgur. Mela it-tama vera li hija bbażata fuq il-kelma tal-Alla. Dik it-tip ta' tama rridu nagħtu d-dinja tal-lum. Mhux it-tama li xemm xi mexxej li llum jaħsibha mod u għada jaħsibha mod ieħor. Tama mibnija fuq il-bnedmin titbiddel ma' kull riħ. Eżistijaj. U riħ ta' sija jaqlaqija, jgħid il-Malti. Ġifieri hekk it-tama tagħna tkun hekk kapaċi eżistijaj tkun tama li tiżvinta. Ma tama vera. U din it-tama l-Papa jpoġġiha fil-konkret ħafna skont l-istat tal-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Mela jekk int miżżewweġ, ġib it-tama fl-istat ta' żwieġ tiegħek. Jekk int saċerdot, ġib it-tama fil-missjoni li inti għandek. Jekk int reliġjuż, ġib it-tama fil-komunità tiegħek. Jekk inti ħaddiem tax-xogħol, ġib it-tama fuq il-post tax-xogħol, ġiba skont l-istat tiegħek. It-twettiq ta' dmirijiet tal-istat tagħna Alla jitlobhom minna u jeżiġihom minna hekk tikteb Swor Luċija u l-Papa proprju jaqbad din il-kwotazzjoni tagħha. Kemm importanti jeżisti li aħna narfu li triq tal-Qdusija wkoll hija skont l-istat ta' ħajjitna. Jekk l-istat tal-ħajja tiegħek huwa miżżewweġ, int fit-triq ta' żwieġ ħassir qaddis mhux billi tgħix ta' patri u ta' sori u ta' qassis. U jekk inti saċerdot, bħala saċerdot ħassir qaddis, mhux bħala miżżewweġ jew bħala reliġjuż jew bħala ġuvni. U waħda mill-mezzi tal-Qdusija hija l-qadi ta' dmirijiet tagħna. Eżistijej, id-dmirijiet tagħna ma rridux narawhom bħala xi ħaġa li jmorru kontra l-affarijiet spiritwali oħrajn li aħna nixtiequ nagħmlu, xi drabi jiġrilna li fejna fien. Tippreferi illi titlob aktar, tippreferi illi tagħmel iktar affarijiet spiritwali milli taħsel il-platti, milli taħsel l-art, milli taħsel il-ħwejjeġ, milli ssajjar, milli tnaddaf, milli taħdem, milli tagħmel id-dmirijiet tax-xogħol. Nisa u rġiel. Xi drabi faċilment nippreferu affarijiet oħrajn anka spiritwali milli naqdu d-dmirijiet tagħna. Ment il-Papa waqt jgħidilna isma' Fatima, morru lura, kunu pellegrini, missjonarji li ġibu t-tama skont l-isfidqat tal-ħajja tagħkom billi taqdu d-dmirijiet tagħkom ta' kuljum. U dan, il-Papa jgħidilna, iġib ċaqliqa ġenerali li tmur kontra l-indifferenza li tkaskinna qalbna u taggrava l-ama tagħna. Meta aħna l-Papa jgħidilna ma nieħdux bis-serjetà id-dmirijiet tagħna, aħna we grow cold. Il-qalb tagħna tibret, titlef l-entużjażmu fil-vokazzjoni tiegħek, fil-familja tiegħek, fiż-żwieġ tiegħek, fis-saċerdozzju tiegħek. Il-qadi ta' dmirijiet inissel it-tama fina u nagħtu t-tama l-oħrajn. Papa jagħmel dan l-enfasi ispirat minn Swor Luċija anka ġewwa Fatima. Qed jgħidilna noqogħdu attenti ma nkunux tama abortita li noqtlu t-tama. U għandu espressjoni sabiħa, l-ħajja tista' żżomm sieħa biss
grazzi għal ġenerosità ta' ħajja oħra x'qed il-Papa. Qed jgħid nisma' biex isiru tama l-ġurxin, tama l-oħrajn, intom tridu tagħtu ħajjitkom għall-oħrajn. Dan l-istess biex tarbija tgħix omma titiżomma. Il-ħajja tal-om hija t-tama tat-tarbija. Jekk l-om tiddeċidi ma żommiex, it-tarbija titlef kull tama ta' ħajja. U hekk aħna eżistijej. Irdu nagħtu din it-tama għal xulxin billi nagħtu ħajjitna għal xulxin. U tant drabi li nagħtu ħajjitna għal xulxin tfisser ukoll li mmutu għalina nfusna, li nagħmlu sagrifiċċji għal xulxin. U l-Papa jagħtina dal-eżempju fil-persuna ta' Kristu nnifsu eżistijej, illi huwa dik il-ħabba tal-qam li għamal art tmut, però biex tagħti frott. Tant drabi aħna wkoll konna mmutu biex nagħtu ħafna frott. U l-Papa jgħidilna tibżawx tgħaddu minn din il-mewt, tibżawx tgħaddu minn dan is-salib, tibżawx tgħaddu minn dan is-sagrifiċċju biex issiru tama l-oħrajn, għaliex Ġesu għadda minna qabel. U se nsebu hemmhekk magħna. Meta aħna wkoll eżistijej qegħdin immutu għalina nfusna, ngħaddu minn din it-tbatija aħna stess għall-oħrajn. Allura kuraġġ eżistijej. Ara il-messaġġ ta' Fatima l-Papa kien jipprova fl-aħħar mill-aħħar biex japplikah b'mod konkret għal ħajja ordinarja, għal ħajja ta' kuljum. Kemm drabi l-miżżewġin tridu tmutu għal xulxin? Kemm drabi tridu tmutu għal xulxin fit-trobbija ta' awliedkom? Kemm drabi biex iżomm il-paċi fil-familja jkollok telaq-ħalqek? Kemm drabi saċerdotu kollu jagħmel sagrifiċċji biex jaqdi l-komunità tiegħu? Kemm drabi l-patru u s-soru fil-kunvent ikollhom jgħaddu minn mumenti ibsa anke fl-istess ħajja tal-komunità, imma jibqgħu hemmhekk u jibqgħu jkunu dawl u jagħtu tama. Biex inkunu tama l-oħrajn irdu mmutu għalina nfusna. It-triq tas-salib hija triq tat-tama. Eżisti. Imbagħad il-Papa jagħlaq dil-omilija billi jpoġġi kollox taħt il-ħarsien tal-Madonna, illi hija bħal dik iż-żerniq li jurina il-wiċċ ta' Ġesu u l-wiċċ żagħżugħ tal-Knisja. Aħna mal-Madonna il-Papa jistedinna ġewwa Fatima biex nikkontemplaw il-wiċċ ta' Ġesu, ħaġa li kien għamilha il-Papa Ġwanni Pawlu t-Tieni fil-bidu tal-millenju ġdid fl-2001. F'Jannar meta kien ħareġ dik littra apostolika fil-bidu tal-millenju ġdid fejn kien talabna nikkontemplaw il-wiċċ ta' Kristu, mbagħad qalilna biex nikkontemplaw il-wiċċ ta' Kristu ma' Marija fl-2003 meta ħareġ littra apostolika dwar ir-Rożarju. U għal-wiċċ Kristu il-Papa Franġisku jistedinna sabiex nikkontemplaw ukoll il-wiċċ tal-Knisja. Il-wiċċ żagħżugħ tal-Knisja li fi kliemu il-Knisja żagħżugħa meta missjonarja, akkoljenti, ħielsa, fidila, fqira mill-mezzi u għanja fl-imħabba. Kemm hija espressjoni sabiħa illi jgħid il-Papa jalla eżistijej din tkun ukoll l-esperjenza tagħna fil-mixja ta' ħajjitna. Jalla il-Madonna ta' Fatima tgħinna li aħna wkoll insiru missjonarji ta' din il-Knisja li hija missjonarja, akkoljenti, ħilsa, fidila, fqira mill-mezzi u għanja fl-imħabba. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk, Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islim.